Franco De Bono jerġa' jiddikjara li se jastieni mill-vot fuq il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li titlob għar-riżenja ta' Austin Gatt brabta mal-falliment fir-riforma fit-trasport pubbliku. Il-pożizzjoni tad-Deputat Nazzjonalista se tkun għal darb'oħra diskussa fl-Eżekuttiv tal-Partit f'laqgħa oħra għada wara dik tal-Ħamis li għadda. Mal-ġurnal jinsisti li mhux se jkun man-naħa ta' Austin Gatt, mhux biss għan-nuqqasijiet fit-trasport pubbliku li qed ikollhom effett negattiv fuq eluf ta' nies u kostitwenti. Iżda wkoll għall-attitudni li l-Ministru Austin Gatt ħaq fil-kwistjoni kollha tar-riforma. Il-problema mhijiex l-arriva għal id-Deputat Nazzjonalista għaliex din il-kumpanija kellha suċċess f'pajjiżi oħra. Franco De Bono semma kif Austin Gatt ħabbar il-5 bidla fir-rotot tat-trasport pubbliku jumejn biss wara d-dikjarazzjoni li għamelu dik li se jastieni mill-vot fuq il-mozzjoni tat-trasport pubbliku. Id-Deputat Nazzjonalista tem jgħid li Austin Gatt m'għandux ikompli imbarazza lill-Partit Nazzjonalista, lill-Gvern u lill-pajjiż u għalhekk għandha tintrafa r-responsabilità politika. U jitkellem f'għawdex Joseph Muscat qal li riżultati finanzjarji negattivi li qed jirreġistra l-Gvern juru nuqqas ta' għaqal. Irrefera l-konferma li ngħatat fil-Parlament li pajjiżna ħallas 7 miljun euro aktar mill-prezz miftijem għal bini tal-Mater Dei, spiża li ma tinkludix l-isptar tal-kanċer u lanqas id-Dipartiment tad-Dermatoloġija. Kemm l-operazzjoni stajna għamilna b'dawk is-7 miljuni. Ejdu l-ħbib tiegħi kemm l-inċentiv stajna tajna lil kumpaniji biex jibbażaw ruhom ġewwa Għawdex. Ejdilna ħbib tiegħi min jaf kemm il-familja stajna għenna biex il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma ma jkomplux jkissru l-istruttura soċjali u ekonomika ta' pajjiżna. Il-Mexxej Laburista qal li mhuwiex minnu dak li qal Austin Gatt li pajjiżna ma ħareġ xejn għal Smart City u fakkar li Malta għaddit l-art għal dan il-proġett. Joseph Muscat qal li jinsab imħasseb dwar il-mod li tkellem bih Austin Gatt dwar Smart City. Insista li minn wieħed 5,000 impjieg f'dan il-proġett għandu jġorri responsabilità. Li hu żgur huwa illi min wieħed 5,000 post tax-xogħol u issa qed jgħid dik il-weda ma dixtot irid jinżamm responsabbli quddiem il-poplu. Joseph Muscat għal darb'oħra appella lill-Gvern biex jirreaġixxi għal dak li żvelaw l-Economist Intelligence Unit ġimagħtejn ilu. Dawn sabu li tkabbir li qed jiftaħar bih il-Gvern huwa minn fuq b'kalkoli illi ma jagħmlux sens. Bil-Gvern jirrapporta li tkabbir ġi minħabba żejt esportat minn Malta, meta pajjiżna ma jipproduċi ebda żejt. Tard il-bieraħ fil-għaxija, il-Kurja ħabret il-mewt ta' Mr. l-Arċisqof Pawlu Cremona, is-Sur Joseph M. Cremona, fl-età ta' 95 sena. U għamiet fid-dar Santa Katarina f'Ħattart fejn kien rikoverat. Is-Sur Cremona kien missier ta' 3 tfal. Id-dettalji tal-funeral għad iridu jitħabbru. Il-bieraħ il-Kunsill Transitorju Libjan iddikjara l-Libja bħala pajjiż ħieles. Iċ-ċelebrazzjoni li uffiċjalizzat il-Libja bħala pajjiż ħieles wara 42 sena ta' tmexxija dittatorjali saret fi Pjazza Taħrir li issa nbidla isimha għal Pjazza tar-Rebħa. Il-bieraħ din il-pjazza laqgħet diversi ċittadini li nġabru biex jifirħu bir-rebħa li jakkwistaw wara ħafna tbatija. Il-Prim Ministru interim Mahmoud Ġibril ħeġġeġ il kulħadd jingħaqad f'poplu wieħed. Intant, il-bieraħ ħarġu wkoll ir-riżultat tal-awtopsja li saret fuq il-kadavru ta' Gaddafi u nsab li kien ittir sparat f'rasu li qatel lil Gaddafi. Il-bieraħ fi Brussell il-mexxejja ta' 27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea iltaqgħu biex jiddiskutu l-kriżi ekonomika taż-żona euro. Madankollu, id-deċiżjonijiet mistennija jittieħdu f'laqgħa oħra li se ssir nhar l-Erbgħa. Il-politika ekonomika, it-tkabbir ekonomiku u l-kompetittività fiż-żona euro kienu diskussi fl-ewwel minn żewġ summit ta' emerġenza dwar id-dejn fiż-żona euro. F'kummenti li ta' fit-tmiem is-summit, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li issa għadhom ma ttieħdux deċiżjonijiet f'dak li għandu x'jaqsam is-settur ekonomiku tal-Unjoni Ewropea. Il-band Maltija Red Electric għadhom kemm temmew tur mużikali fl-Ingilterra. Red Electric hija band bis-stil ta' mużika partikolari li jaqgħod is-sebgħinijiet mal-mużika karizmatika mediterranja. Il-membri tal-band jgħidu li f'kull performance jagħmlu esperiment vivaċi fuq il-palk. Fost l-aktar siltiet popolari nsibu s-silta Who the Hell is Wreck.